L-opera Otello ta' Rossini fit-Teatru Manuel il-Belt. Mela jiena qiegħed hawn bħalissa Malta nagħmel l-opera Otello ta' Rossini it-Teatru Manuel. Ilna l-aħħar erba' ġimgħat nippreparaw il-rehearsals huma intensivi ħafna kuljum nippreparaw u dar il-ħadd li ġej l-ewwel ta' Marzu nibdew l-ewwel performance tagħna. Fil-produzzjoni hemm ħafna nies involuti. L-ewwel ħaġa naħseb hija l-ewwel l-unika opera fid-dinja fejn hemm ħames tenuri involuti. Jiġifieri s-soltu forsi jkollok tnejn tlieta però ħamsa huma ħafna. Il-cast huwa varjat ħafna għandek hemm nies Maltin ukoll, hemm jiena nkanta Otello, kif ukoll Nico Darmanin ħajkanta lil Walter Rodrigo u għandna lil Alan Cheberras u Stanley Joe Portelli. Kolla tenuri, ġverba tenuri, u bat tenuri li huwa Roberto li huwa Taljan. Kif ukoll Albert Buttigieg li huwa Bejz Malti li ħajosem Mana, u każ varjat għandna nies mill-Italja u minn wadwar id-dinja. Kif ukoll l-involvement ta' Kor Malta li ħajamlu il-parti tal-koris fil-produzzjoni, kif ukoll ovvjament il-Malta Philharmonic Orchestra. Hija produzzjoni fejn kif għatlek ħafna nies involuti, is-set huwa xi ħaġa meraviljuża, ġifieri huwa sabiħ ħafna kif ukoll il-kostumi li ġabu id-drapijiet tagħhom minn Florence, huwa designer fabric, ġifieri diġà kollox jidher verament sabiħ. Huwa sabiħ palissa fejn tibda tara kollox ġej flimkien u kollox ġifieri jkun spettakolari. L-involvement Malti huwa kbir ħafna. Nisbem iktar ovvjament element Malti fil-produzzjoni hija sabiħ ħafna huwa onur kbir li ovvjament aħna Malta għandna nies li huma kapaċi li nagħmlu produzzjonijiet kbar bħal daw. Għandna set designer pereżempju Ray li huwa Malti qed jagħmel il-dik tiegħu għandna l-ħajjat ovvjament Dorothy u Graziella li huma nis kbar ħafna jaħdmu l-ħin kollu jagħmlu l-kostumi. Pala barranin għandna ovvjament il-conductor li huwa Marco Mencoboni, huwa mill-Italja. Kif ukoll Vivian Hewitt id-director li hija Irlandiża u tgħix l-Italja wkoll li huma l-element barrani kind of thing. Kif ukoll xi ftit kantanti li ifhem l-opra hija diffiċli biex issib xi ħadd li jista' jkanta rwol bħal daw pereżempju Desdemona li hija s-sopran tal-opra hija diffiċli ħafna u ġili ma sibx nies li forsi jista' jagħmlu għalhekk ovvjament ikun hemm l-auditions u jkun hemm mijiet ta' nies li jagħmlu l-auditions għal daw il-partijiet u mbagħad jintgħażlu l-aħjar mill-aħjar. L-opra ħassir it-Teatru Manuel fl-ewwel ta' Marzu, fit-tielet ta' Marzu, 5 ta' Marzu u 7 ta' Marzu. U bħala tickets jistgħu jsibuhom jew mis-sit uffiċjali tat-Teatru Manuel jew ukoll mill-box office qabel il-performances. Jekk għandek xi attività kulturali u tixtieq li tissemma f'dan il-programm, iktbilna fuq kultura @1.com.md.